Quddiem il-qorti ta' Għawdex komplet il-kumpilazzjoni fil-każ tas-Serb Aleksandar Stojanovic li qed iwieġeb mhux ħati li qatel l-Eġizzjan Walid Salah Abdel Motaleb Mohammed. Fuq il-pjana tax-xhieda telgħu jixhdu diversi pulizija li b'xi mod kienu involuti fl-investigazzjoni. Hawnhekk komplew jissemmew aktar persuni li għadhom suspettati li allegatament kellhom rabta mal-każ u li iżda ma jistgħux jissemmew fuq ordni tal-qorti. Uħud minn dawn huma persuni li jbiegħu il-karozzi u li jista' jkun li huma involuti fid-droga. Fil-fatt, wieħed minn dawn il-kummerċanti tal-karozzi bħalissa għaddej bi proċeduri fuq drogi u reati oħra. Sudanis ta' 17-il sena tpoġġa taħt ordni ta' probation għal sentejn wara li ammetta li għamel salat fuq ambulanza waqt li kien fis-sakra. L-inċident seħħet li ta' filgħaxija meta Abdal Yahya li qod ħalfan xorob iż-żejt. Iżda meta tim mediku b'ambulanza wasal għal ħabta ta' 10 ta' filgħaxija, iż-żagħżugħ irreaġixxa b'mod aggressiv u għeddet lill-infermiera. Huwa kkawża aktar minn 500 euro fi ħsarat fuq ambulanza u ġie ordnat iħallas l-ispejjeż.